Qabel Monsinjur Charles Scicluna jinħatar isqof awżiljarju, Monsinjur Charles Scicluna l-erba' li għadda jażel li jmur jagħmel żjara lil priġunieri fil-ħabs ta' Kordin. Kif jidħol fil-ħabs, Monsinjur Scicluna isib jilqgħu il-kappellan tal-ħabs Fader Franco Fenech u l-gwardjani tal-ħabs. L-ewwel żona li jidħol fiha l-Monsinjur tkun is-Central, iż-żona li taqqat 4 diviżjonijiet differenti tal-ħabs. Et jiena meta nidher quddiem Ġesu naf se jistaqsini, mhux se jgħidli kemm poġġejt mitri f'rasi, se jistaqsini kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ sqejtni, kont il-ħabs u ġejt iżżurni. U qed jien bħala isqof ma nistax ma mmurx inżur lill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Monsinjur Scicluna jistaqsi lill-gwardjani dwar x'ħin il-priġunieri joħorġu miċ-ċeller tagħhom. U l-qawmin fiex ħinu tal-inmates? Asport infetħu. Fit-8 jistgħu joqgħu mexxin iridu, ma fil-ċella ma Tindaq il-qampjena fit-8 asport u kollu folen fil-priġunieri joħroġ minn ġoċ-ċella. F'dan il-ħabs bħalissa hawn aktar minn 640 persuna. Kollha jew qed jiskontaw is-sentenzi tagħhom jew persuni li qed jistennew li tinqatalhom is-sentenza. Il-Monsinjur jimxi għall-kappella tal-ħabs. Hemmhekk isib jilqgħu uħud mill-persuni li qed jiskontaw is-sentenza. Inti x'ismek? Manuel. Manuel? Min fejn inti? Siġġiewi. Siġġiewi San Nikola, Manuel. Inti? Pjaċere. U inti, x'ismek inti? Paolo Għawċi minn Għawdex. Min Għawdex? Min Nadur. Min Nadur. Is-Sakristan. Is-Sakristan. Mela nieħdu ħsibu Fader Franco. Xallo, minn Borma. Minn Borma. Tal-Konċezzjoni. Ija, kemm għandek żmien inti? Zin. Mela tampar xulxin, aħna Konna l-iskola. Jiena naqra ikbar minnek imma mhux it-twala dik ma tantx. X'ismek inti? Joseph mill-Gżira jiena. Mill-Gżira, Joseph, u kemm Tal-Kamra, għandek? tal-Kamra aħna. Kemm għandek żmien? 50. 50 ukoll, mela u inti? Jien Franki Paċ mill-Isla. Mill-Isla. Mill-Isla tal-Bambina, tal-Bambina. Prosit. Hemmhekk x'tixet faqqajtilna llum, ħanara. Interessanti, ġili mort hemmhekk? Le. Il-Monsinjur jieqaf għal ftit minuti jagħmel talba quddiem it-tabernaklu. Fader Franco jinspjega lil Monsinjur li l-bieba tat-tabernaklu tal-kappella ħadimha priġunier. Din il-biba ħadimha priġunier. U hija magħmula fuq il-kanċell tad-diviżjonijiet li rajna s-saħna u deħlin. Fil-kappella l-Monsinjur jintaqgħu wkoll ma' Sister Adele. Eċċellenza Adele jiena. Grazzi ta' kull ma tagħmel. Sister Adele ilha taħdem il-ħabs mal-priġunieri għal dawn l-aħħar 21 sena. Għajt hawnhekk għaliex jiena li huma parti minni, ħanajtek. Parti minni l-priġunieri ma. Il-Monsinjur iżur ukoll uħud mid-divisions tal-ħabs. Ma minħabba raġunijiet ta' sigurtà ma stajniex niffilmjaw. Il-Monsinjur jitkellem mal-gwardjani li jmexxu l-ħabs dwar ix-xogħol tagħhom. Aħna naħdmu mis-7 sad-9. Minn filgħodu ġifieri fis-7 niġu naqra qabel sintendi. Ma nispiċċaw fid-9 ta' billejl 9:15. Ġifieri shift A huwa ta' Maġġur Peter u shift B huwa tagħna. Illum inkun hawn jien bix-shift tiegħi nagħmlu mod u l-għada jkun hawn il-Maġġur Peter bix-shift tiegħu. Il-Monsinjur jaqra l-beċ li l-gwardjani għandhom fuq l-uniformi. Ħelu mill-mor, suavis ex aspero. Issa mhux aspro. Il-ħelu mill-mor, ġifieri din ir-rehabilitation. L-idea hija li mill-mor ta' hawnhekk joħroġ il-ħelu tar-rehabilitation u dik hija it-tama tagħna. Mal-gwardjani u l-priġunieri, il-Monsinjur jidħol f'kamra li hemm ħdejn il-kappella u jieħu tazza kafè magħhom. Mela. Thank you. All right. Thank you.
Xarlo, wieħed mill-priġunieri, isaqsi l-Monsinjur dwar it-tfulija tiegħu. Twilit il-Kanada. Għamilt l-essin, jien. Jina sena għamilt. Jien kont baby meta ġabuni. Mbagħad trabbejt ħal-qormi sa 16 sena. Mbagħad ma noqogħdu ħallija. U inna noqogħdu ħallija mis-76 issa. Mbagħad mort Ruma, Ruma mort 17 sena ilu. 95. Il-Monsinjur jafżal il-priġunieri biex fiċ-ċerimonja tal-ordinazzjoni jisimgħu sew l-ewwel qari. Għax meta għażlu, żamm f'moħħu il-priġunieri. Nitlobkom tisimgħu l-ewwel qari għax għażiltu anke meta ħsibt fikom l-ewwel qari. Manuel, wieħed mill-priġunieri, jitkellem dwar x'fissret din iż-żjara. Naħseb għalina tfisser ħafna li qed ingħawġew. L-ewwel nett illa li aħna forsi ftit għandna leħen hemm barra, allura meta tara jisqof li għadu biss lejlit l-ordinazzjoni tiegħu diġà ġie jżurna, naħseb jgħidu ħafna affarijiet fuq hemm barra, forsi aħna ftit nistgħu wieġbu, però li bniedem bħal dan bħal Monsir Xikluna l-inna jista' jtina leħen, ittina fiduċja u naħseb u koraġġ kbir li għadha pitada nistgħu nkunu hemm barra fis-soċjetà u aħna li nagħmlu parti minnha dis-soċjetà tgħinna ħafna u tina ħafna fiduċja li lilna l-koll. Anka mid-daħka tiegħu biss, mid-bissima, iġġalek temmen itik ċertu enerġija sabiħa. Naħseb aħna lina tot ħafna, ikkun ħossuna ħarsu qudiem ħafna biex issa iktar tard fi 11 ta' Diċembru se nerġgħu nilqgħu fostna aħna l-koll u naħseb intuh merba kif jixraqlu, kif verament jixraqlu. Għal Joseph din iż-żjara kienet sabiħa ħafna wkoll. Iħoss kif ħossu u għadda minn diversi dbatijiet qed jiġi ħoss parti mid-dbatijiet li qed insofru aħna minkejja li qed insofru dbatijiet tal-gost li ħadna barra. Xew qegħdin aħna hawnhekk qegħdin skontaw is-sentenza tagħna, qegħdin impattu ta' dak li għamilna ħażin fis-soċjetà. Joseph jgħidilna li kemm ilu l-ħabs kiteb ktieb. Kemm li qed nagħmel is-sentenza tiegħi qabel barra kont ġabdejt ktieb biografija ta' personaġġ importanti f'Malta li llum għadu x'magħna u l-estejtu bordiri dal-aħħar. Fl-isem tal-Missieru tal-Liberu tal-Ispiritu Santu. Monsignor Xikluna jidher li se jkun ħafna viċin tagħna u din timlina bil-ferħ għaliex naraw il-Knisja f'dimensjoni sabiħa ħafna. Id-dimensjoni tal-Knisja bħala Jgħaddi l-ħin, qabel jitlaq. Il-Monsinjur jgħid li din iż-żjara ħalliet marka fuqu. Ħassejt ferħ kbir, irrid nammetti, għaliex jiena nqishom bħala ħuti. Allura laqa ta' familja. Kull familja tgħaddi minn ħafna ups and downs, importanti li tibqa' familja. U jiena bħala isqof missier ukoll. U jiena dawk ħuti, mhux biss missierhom jien, jew wliedi fi Kristu ma' ħuti. Iltqajt ma' ħuti. M'għandniex għalfejn immorru l-bot, il-fidi tagħna mhux minn ħabsi ħadnija għax hawnhekk San Pawl ġie kkartrat. U tagħna l-fidi. Bniedem priġunier tagħna il-liġi tal-ħelsien. San George Preka. L-isem tal-Missieru tal-Liberu tal-Ispiritu Santu. Kunu mberkin. Grazzi. Intoqgħu u sellili għal sħabek. U li ssib xulxin imma. Taf kemm il-darba meta ġie l-Papa l-Fadar provaw daħluha. Forsi d-darba jenna fil-reġa jiġi. Bis-saħħa tiegħek. Thank you. Kollox jasal fil-ħin tiegħu. Kollox jasal. Nitlob ħafna likom. Għax għandkom xogħol mhux faċli. Imma sabiħ. Għatu lil pajjiż it-tama li inti tista' ssir aħjar. Dik, Lumberki. Grazie.